Hekk kif resqin il-festi ta' Santa Marija bosta jażlu lil Għawdex bħala destinazzjoni ideali għal btala qasira. Minkejja li l-pandemija ħallit l-effetti tagħha fuq in-negozji, l-Assoċjazzjoni Għawdxija għat-Turiżmu tinsab ħerqana għal dan it-Tmiem Il-Ġimgħa. Il-Kap Eżekuttiv Joe Muscat stqar magħna kif is-settur tal-ospitalità f'Għawdex qiegħed jistenna li dan iż-żmien ikun wieħed impenjattiv. Bħala assoċjazzjoni qegħdin nistennew li dan ikun weekend movimentat anke fiċ-ċirkostanzi tal-pandemija. Għandna indikazzjonijiet ukoll mingħand diversi setturi tal-akkomodazzjoni f'Għawdex li kellhom domanda għall-akkomodazzjoni għal dan il-perjodu. Is-sena li għaddiet il-Maltin għattaw medja ta' aktar minn 2 ġieli, żieda fuq l-istess perjodu ta' snin ta' qabel. Jekk din is-sena tibqa' din it-trend din nistennew ukoll li tal-Maltin fostna jiżdiedu iktar, fis-sens li flok li għattaw jumejn biss, għattaw iktar ġranet. Muscat saħaq kif għalkemm aktar Maltin qed jażlu lil Għawdex bħala destinazzjoni tagħhom, it-turisti għattaw medja ta' 6 ġieli jew aktar. Qal ukoll li l-iskema tal-vouchers qed tħalli l-effetti tagħha fl-ekonomija Għawdxija. Stabilimenti turistiċi kemm tal-akkomodazzjoni kif ukoll ma' speċjali tal-restaurants qegħdin jindikawna illi qegħdin jintużaw b'mod tajjeb u b'mod regolari kemm fil-weekends li għaddew anke fil-weekends li ġejjin għaliex huma dawk id-diversi Maltin illi meta jagħmlu prenotazzjoni tagħhom kemm fir-restaurant kif ukoll fl-akkomodazzjoni jistaqsu l-vouchers u mhux qegħdin ikunu aċċettati.